F'perjodu ta' sentejn bejn l-2021 u l-2022 intefqu l-fuq minn 17 miljun euro fi spejjeż relatati ma' esperti tal-qorti. Dawn l-ispejjeż isiru sabiex issir ġustizzja fi proċessi ġudizzjarji pendenti li jkunu jeħtieġu deċiżjoni. Din l-informazzjoni kienet ippubblikata fi tweġiba għal mistoqsija parlamentari li għamlet id-deputati Laburista Katia De Giovanni lill-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard. Il-Ministru Attard wieġeb li n-nefqa fuq l-esperti tal-qorti għas-sena 2021 kienet ta' kważi 9,317,000 euro, fil-waqt li fis-sena 2022 n-nefqa kienet ta' ftit aktar minn 8,142,000 euro. Intant din l-aħbar ġiet innotata wkoll mill-Ministru għax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Ippjanar Stefan Drinzo Azzopardi waqt li fil-Parlament kien qiegħed jiġi diskuss fi stadju ta' tieni qari l-abbozz ta' liġi dwar il-proċess ta' diġitalizzazzjoni tas-sistema ġudizzjarja. Il-Ministru Drinzo Azzopardi fakkar ukoll li kienu ilhom isiru tentattivi biex jitħaffef il-proċess ġudizzjarju fil-waqt li faħħar l-għan tal-liġi diskussa li se tagħti aktar għodda lis-sistema ġudizzjarja kollha biex l-affarijiet isiru aħjar.